qiegħed fil-politika għas-servizz tan-nies, mhux bil-kontra, biex inservi l-poplu tagħna b'integrità u b'serjetà u mingħajr ebda interess ieħor. Waqt il-programm Ras Imb'Ras fuq Television Malta, id-Deputat Prim Ministru kandidat għal mexxejn tal-Partit Laburista Chris Fearn tenna l-impenn tiegħu li mit-tnejn li ġej il-pajjiż jerġa' jirranka b'ritmu pożittiv li kien għaddej bih. Dan biex joffri serħan il-moħħ u garanzija ta' għaqda u lealtà. Jien qiegħed noffri li jekk nhar it-tnejn kull il-Prim Ministru minn nhar it-tnejn stess nibda diskussjonijiet biex il-pajjiż jimxi l qudiem. Għal-ħarsq għaw xi ħadd li jrid il-pajjiż imur lura, jew li jrid ikisser il-pajjiż, dak ma nittollerawhiex. Imma iva naħdmu kollha flimkien biex il-pajjiż nġibuh l qudiem, biex naħdmu kollha għal għan wieħed, niġbdu ħabel wieħed, aħna pajjiż daqs naqra tkun niżel mill-ajruplan tara kollha taħdek Malta, għalfejn għandna noqogħdu nifirdu bejnietna. Chris Fearn fisser kif huwa dejjem kien leali lejn il-Partit Laburista u l-mexxejja tiegħu mill-Perit Domintov sal-Prim Ministru Joseph Muscat. Dejjem serva b'umiltà u ġab l-interess tal-partit u tal-pajjiż qabel tiegħu. F'dan il-kuntest id-Deputat Prim Ministru saħaq li palma kien hemm konsistenza tul l-aħħar 40 sena, illum qiegħed hawn biex flimkien nikdbu kapitlu ġdid imsejjes fuq l-għaqda u l-kontinwità, l-għaqda li trebbaħna u l-kontinwità fis-suċċess li ksibna flimkien bħala gvern wieħed maqut. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.